Taħseb li l-pożizzjoni tal-Ministru Byron Camilleri għadha tenibbli? Għaliex m'għandix tkun. Byron Camilleri huwa wieħed mill-iktar ministri li qed jagħmlu xogħol produttiv fid-dekasteru li ġie fdat lilu, kemm fejn tidħol il-pulizija, kemm fejn jidħlu l-forzi kollha tal-ordni u b'mod partikolari fil-qasam tal-immigrazzjoni irregolari. Ir-riżultati li kellna s-sena li għaddiet fejn jidħlu il-wasliet jew in-nuqqas ta' wasliet ġewwa pajjiżna huma n-numri jitkellmu waħedhom huwa qasam li kien diffiċli ħafna biex wieħed jitrattah anke fil-kuntest tar-realtajiet tal-immigrazzjoni preżenti kellu suċċess f'dak il-qasam u allura għandi fiduċja sħiħa fil-ħidma tiegħu. Jiġifieri ma taħsibx li għandu jerfa' responsabilità politika minħabba dak li ġara rigward Robert Brinkaw? Il-każ ta' Robert Brinkaw konna ċari ħafna dwaru. Fil-mument illi nħarġu l-akkużi tkellimna ċar illi konna qegħdin naraw dak li se jkun jekk jiżvolġi quddiem il-qrati tagħna, illum ingħatat is-sentenza fejn is-Sur Brinkaw instab ħati ta' numru jew kważi l-akkużi kollha illi tresqu kontra tiegħu, immedjatament ta' r-riżenja tiegħu, immedjatament ukoll dik ir-riżenja ġiet milquha u għaddejna l-ħatra ta' direttur tal-faċilità korrettiva ġdid.